Bejn l-2005 u l-2011 madwar 24% tal-istudenti fl-iskema tal-apprentistat irriżenjaw. Għaldaqstant biex l-istudenti jkunu mħeġġa jtemmu l-apprentistat tagħhom, l-MCAST flimkien mal-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-xogħol nedew stipendju għall-apprentisti tal-MCAST. Din il-kollaborazzjoni se twassal biex fis-sajf l-istudenti jingħataw stipendju addizzjonali ta' 232 euro u 94 ċenteżmu fix-xahar. Bekk l-apprentisti b'kollox ikollhom dħul komplessiv ta' ftit aktar minn 430 euro u bekk jingħataw inċentiv iżjed biex ikomplu fit-taħriġ tagħhom fuq il-post tax-xogħol. Dan minflok kif kien jiġri ta' spiss li l-istudenti ma jkomplux l-apprentistat. Għaliex is-sajf sfortunatament huwa perjodu fejn l-istudenti jkollhom l-attirazzjoni li jmorru lejn xi part-time job fejn jistgħu jaqraw iktar. Din kienet se tkun problema, ndunajna kienet se tkun problema, permezz ta' din miżura nindirizzawha ħalli l-istudenti jibqgħu f'din il-perjodu tant importanti għall-apprentistat tagħhom. Il-Ministru Evarist Bartolon nota li s-sistema tal-apprentistat kif kienet kellha xi ħaġa nieqsa u li issa l-istudenti qed ikunu offruti pakkett aktar diċenti. Innota li f'pajjiżi fejn is-sistema tal-apprentistat taħdem tajjeb hemm inqas problemi ta' qatt kif ukoll id-diskrepanza fil-ħiliet hija ferm inqas. Il-President tal-Bord tad Diretturi fl-MCAST Silvio De Bono innota li fil-programm ta' apprentistat fl-MCAST hemm 700 student imqasma f'500 kumpanija. Korsijiet u taħriġ imqasma f'diversi livelli ta' studju. Tenna li l-MCAST trid tkabbar ir-relazzjoni tagħha mal-industrija fl-istess waqt li trid issir ħidma ma' postijiet tax-xogħol akkreditati. Dan biex tkun assigurata tranzizzjoni bejn il-bank tal-iskola u d-dinja tax-xogħol.